Matul is-sena li għaddiet il-fuq minn 900,000 turist għaddew mill-port il-kbir waqt li kienu fuq cruise, ċifri simili għal dawk li konna naraw qabel il-perjodu tal-pandemija. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 filgħodu fejn matul intqal li dan in-numru ta' passiġġieri ifisser li kien hemm żieda ta' 65% meta kkumparat mas-sena 2022. Intqal ukoll li 23% tal-passiġġieri kienu minn home ports u allura dan ifisser li l-cruise beda u spiċċa f'pajjiżna. Bil-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb jgħid li issa titkompli l-ħidma sabiex jattiraw aktar vapuri li operaw minn Malta. Huwa spjega li l-pożizzjoni ċentrali ta' Malta fil-Mediterran tfisser li Malta tospita numru ta' bastimenti li jkunu fuq itinerarji li jilħu ż-żoni kollha tal-Mediterran frekwentament anke fuq itinerarji twal li jilħu reġjuni li jkomplu saħħu r-reputazzjoni tagħna bħala port ewlieni għal cruise liners. F'kummenti ma' Net News il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb għalinna l-maġġoranza tal-passiġġieri li jiġu f'pajjiżna bi cruise liner niżuru numru ta' lokalitajiet f'pajjiżna, iżda numru sostanzjali ta' passiġġieri jaslu sal-Belt Valletta. Aħna huwa essenzjalment transportation project, aħna jekk illum hawn 6,000 turist fuq dal-vapur li hawn warajja. Ħafna minnhom jinżlu l-art, ir-raġuni hija li peress li għandna l-belt viċi ħafna tal-port, allura dak li jkun anke min forsi jaqta' qalbu jew jibża li jitlef il-vapur ħajjinżel xorta. Numru sostanzjali jmur fuq shore excursions li jmorru jżuru bħal Imdina, bħal Mosta u postijiet oħra madwar Malta bħal Marsaxlok, però maġġoranza kbira jitlgħu il-Belt Valletta. Giulia Falzon għal Net News.